Il-lokalitajiet ta' Ħalaxa, il-Gudja, il-Mosta, l-Imqabba, il-Qrendi, Ħattart u r-Raba' Tgħawdex iċċelebraw il-jum tal-15 ta' Awwissu billi fakru it-tluħ tal-Madonna fis-sema fil-festa ta' Santa Marija. One News bakkar fil-lokalitajiet tal-Qrendi u l-Imqabba fejn minn kmieni filgħodu fil-knejjes saru bosta funzjonijiet reliġjużi. Għax niġu għal-festa xin tiġi pereżempju għal-funzjonijiet ta' tridijiet u hekk minn nies għadhom jikkonkorru. Nibqgħu sejrin u tridijiet, bendiċina, pereżempju, biex nafjina. Suppost l-aktar ħaġa l-importanti li għandna nagħmlu li nattendu l-funzjonijiet u hekk għax il-festa Santa Marija dik hu. U mill-valuri reliġjużi marbuti ma' din il-festa segwejna wkoll marċi tradizzjonali, sinonimi tant ma' dawn il-festi Maltin. Fil-qalba tal-briju tal-marċi tal-Mosta u Ħattart, dawk li tkellmu One News kellhom entużjażmu li ma bħalu f'din il-festa pubblika. Il-festa ta' Santa Marija, festa tal-patruna tad-Djoċesi ġewwa Malta u biex xieraq illi kulħadd japprezza ix-xogħol li jsir u anke l-atmosfera li jgraw. Tara l-marċ ta' filgħodu, tara nies barranin jiġu r-raħal tiegħek, hija xi ħaġa sabiħa. Xi briju hawn ġol Mosta, tu gost pjaċir in-nies kollha mawdin. Kulħadd ferħan, kulħadd ixrob il-birra, m'hemm xejn titlefu. Qed nistennija minn sena l-oħra. I think it's amazing. Absolutely amazing. I love the Maltese culture. I've been here 9 years. It's fantastic. Il-qoffol ta' dawn il-festi jintlaħaq fil-għaxija bil-ħruġ tal-Vara ta' Santa Marija għal purċissjoni tradizzjonali. Biex nhar il-ħadd ħaddingli l-imġar u żebbu ċawdex ukoll li fakru l-festa ta' Santa Marija li tradizzjonalment jiċċelebraw il-festa ħadd wara il-15 ta' Awwissu. Viva Santa Marija! Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.